Il-pjani li għandu l-Gvern biex inaqqas l-iżbilanċ fil-budget li ġej permezz fost l-oħrajn ta' żieda fit-taxxi indiretti kif joħroġ minn żewġ rapporti li sottomett tal-Gvern lill-Kummissjoni Ewropea iqajmu diversi mistoqsijiet dwar x'miżuri għandu f'moħħu l-Gvern biex isaħħaħ l-ekonomija. F'intervista ma' dan l-istazzjon ix-Shadow Minister għall-Finanzi Tonio Fenek jgħid li r-rapport ma jispjegax fiex se jkonsistu t-taxxi indiretti lil min se jolqtu dawn it-taxxi u min-naħa l-oħra x'fondi se jiġu allokati biex jinċentivaw l-ekonomija ta' pajjiżna. X'taxxi sa jżidu effettivament li sa jolqtu il-familji tagħna f'ċirkustanzi fejn fl-aħħar xhur rajna inflazzjoni għolja li qed tolqot l-iktar il-familji li għandhom pagi baxxi, mod partikulari f'dak li huma l-aspetti tal-ikel. Il-Gvern kif se jirrispondi għal dan? Jidher se jirrispondi għal dan billi jżid aktar biżijiet fuq il-familji tagħna. Tkellimna wkoll ma' rappreżentanti tas-soċjetà ċivili dwar iż-żieda fit-taxxi indiretti. Jiena nispera li dawn is-46 miljun ma jkunux diretti fuq il-businesses. Ħadna wkoll ir-reazzjoni tal-ekonomista Gordon Cordina. Ġeneralment, mod ekonomiku jarawha b'mod pożittiv għaliex dak li jkun mhux qed tintaxxaħ meta qed jaħdem imma qed tintaxxaħ meta qiegħed jonfoq. Di però jista' jkollha impatt soċjali negattiv f'każ illi jiġu xi miżuri illi jaffettwaw l-iktar l-infiq ta' minnu qed jaqla l-inqas. Il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar il-Finanzi Tonio Fenek ikkummenta wkoll fuq it-tnaqqis sa madwar 21 miljun euro fil-programmi u l-inizjattivi li jikkontrasta ma' żieda fin-nefqa tal-Gvern biex jiġu impjegati persuni fis-segretarjati privati tal-Ministeri u l-aħħar avviż legali li daħħal il-Prim Ministru Joseph Muscat biex jingħata permess lil kull Ministeru biex ikun jista' jimpjega sa 6 konsulenti. Dawn min qed iħallas għalihom? Sa nħallsu għalihom mill-50 miljun taxxi u ħlasijiet ġodda li se jitlob il-Gvern mill-familji, mill-industrija, min-negozju, dan l-istess Gvern li wieħed li se jnaqqas il-pis fuq in-negozju u se jdaħħal 15 miljun ħlasijiet mingħajr ma jgħidilna minn fejn. L-imsieħba soċjali u l-ekonomista Gordon Cordina wkoll tkellmu fuq it-tnaqqis fin-nefqa tal-Gvern. Issa fejn għandek ċertu inċentivi u skemi, jiena naħseb ħafna minn dawn kienu qegħdin jgħinu biex fihom infushom jiġġeneraw l-impjieg. U li tiqgħod attent ħafna minn fejn inaqqas l-ispiża tiegħu. Irdu naraw issa però importanti iktar għalina, irdu naraw minn fejn dawn ħajtnaqsu. Aħna minn naħa tagħna mhux qed nistennew illi daw jitnaqsu minn affarijiet importanti fejn għandhom x'jaqsmu l-ħaddiema, l-familji, il-pensjonanti u l-familji tagħhom. Importanti li meta nfittxu dawn l-ekonomiji fl-ispiżi, fl-ispejjeż tal-Gvern, ma naffettwawx ħażin il-dawk li l-inqas jistgħu jgħinu lilhom infushom dawk li huma fil-faxex l-iktar vulnerabbli tas-soċjetà. L-imsieħba soċjali konfermaw li l-Gvern ma diskutix il-kontenut tar-rapporti preżentati lill-Kummissjoni Ewropea fl-MCESD. Mill-MCESD ma xejn approvat, anzi ġaħat li nistennew iva, dawk bħal okkażjoni nistennew li l-Gvern jiġi qudiem l-MCESD u jispjega li hu nnifsu dwar dawn l-affarijiet. CSD, no. Fl-MCSD ma stemmewx. Fl-MCSD kull ma ġejna diskussi huwa il-pre-budget document, imma fuq dan il-dokument per se l-MCSD għadhom ma ntaqax. Alessia Bsajla Zammit, Net News.